Tul il-jum tas-Sibt kienet fl-aqwa tagħha l-ħidma fis-sala taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista tal-Ħamrun. Kif tistgħu tinnutaw saret bidla biex għada l-ħadd din l-istess sala tospita lil dawk li se jattendu għeluq il-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Partit Laburista. Fis-sala intrama il-big screen, mikrofoni, kif ukoll tneħħu xi siġġijiet biex minflokhom intramat il-bażi ta' kunċett li se jara sala differenti fl-aħħar jum tal-konferenza. Is-segretarju organizzattiv William Lewis qal li ħsib warajh u li jirrifletti ħidmet partit fil-gvern. Qed inbidlu s-setup biex ikollna n-nies iktar viċin il-Prim Ministru. Setup li din is-sala li hija sala kemm xejn kbira speċi tagħtina il-faċilità li nistgħu nbidlu l-format u nfatti fl-oħħar naraw il-Prim Ministru fuq l-istage ħankun qed naraw il-Prim Ministru ġo nofs in-nies. Kienet ġimgħa impenjattiva li matula rad diskussjoni dwar mozzjoni li tirrifletti 3 snin ħidma tal-Partit Laburista fil-Gvern, mozzjoni bit-tema Malta li qed tinbidel. Il-qofol ta' tmiem il-Konferenza Ġenerali Annwali se jintlaħaq bid-diskors tant Prim Ministru. Għaldaqstant William Lewis qal li se jkun hemm l-arranġamenti meħtieġa għal dawk kollha li nhar il-Ħadd se jattendu bi ħġarhom iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Infatti nixtieq ukoll nenfasizza illi minħabba l-limitazzjonijiet li għalkemm kbira din is-sala toffri ħankunu qed nagħmlu l-arranġamenti kollha possibbli biex dawk kollha li jattendu ikunu jistgħu jsegwu dan id-diskors tant importanti li ħajkun qed jagħmel il-Prim Ministru Joseph Muscat.